Ajom nisiper għal-snajim għadumim Amerikanijim. Ma t-sannu qobtan b-Medinat Wisconsin, b-makum xekodim ħajjabu għagam gadol. Lifni 14,000 xana, b-makum għazze ħajja għagam, b-għagif għaha għvoħa, xiex po għadajom, għajta għaz i katan. Bo nare la givqa. Jiex po madrigot mi even. Għagova xe la givqa. Beqereħ 35 metrim. Zek mo bajt ben 12 komod. Bamakom għagavua bejoter xe la givqa. Jiex mirpeset. Efxar li tspot mimena beħol għaxetax. Kol għaxetax għajem jitaħat li majem, biglal għakarħon. Rak għaslajim għale għaju meqal għamajem. Aħxaf jiex po park xel Medinat Wisconsin vegam mirkaz xebo meħakrim et ejdan għakeraħ. Zoto meret għad kufa xel karħonim. Ve għala għivqa għazot, mazzonu suk snaħim xe lorajinu kodem. Snaqim adumim Amerikanijim. Hemm jotter ktanim meħxer snaqim aforim. Bħadħala, ħaxxavnu xe ele għa gurim. Avallo, ze sug miħuħad xe karov jotter le chipmunk. Hemm garim gam għal-ħajetzim ve gam għal-ħadama. Jiex laħem pas xaħol għal-ħagu. Għatem roqim? Ve għad seqakot xelaħem xonot meqod meħad seqakot xelasnaħim għaforim xelaħ. Uve cifcuf kaze għasnaj mena sele deber tanu. Għasnaħim għadumim garim beħol zafon arzot abrit. Hem jodim li sħod, u li famim hem xodsim neħarim. Ve hem jidim eħ limtso safa meċutefet, im ħasne im ħa aforim, ve im ħajjor daħħelot. Tistaklu b'ej najem għagdolot ve għaxħorot. Ej xabxar lo leħidaħev ve xamudim kaħere. Em jaxolim leħitjaded għafilu im snaqim xħorim. Aval għal snaqim xħorim neseper bepaqam għabaqa. Tixaru itanu.